Net News jiżvela li l-ħamis kien hemm laqgħa oħra bejn il-Ministru Clyde Caruana, il-General Workers Union u tmexxija tal-Air Malta li matula sar magħruf li l-ħaddiema li tkeċċew għalissa se jibqgħu jaħdmu mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Dan meta l-ftehim inizjali kien li dawn suppost kellhom jibqgħu jaħdmu mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru sa 12 ta' Awwissu u wara din id-data jibdew xogħol ieħor mal-Gvern. Għalhekk issa aktar minn 500 ħaddiem reġgħu spiċċaw ma jistgħux jagħmlu ebda pjanijiet għall-futur tagħhom hekk kif ma jafux meta se jiġu trasferiti għal post ieħor. Persuni li tkellmu ma' Net News żvelaw li l-ħaddiema se jieħdu l-paga li wedhom, però se jibqgħu jitħallsu mill-Air Malta. B'dan kollu se jkompli jitfa' piż fuq il-Linja Nazzjonali tal-Ajru ta' pajjiżna. Fl-istess laqgħa ma ngħatatx informazzjoni dwar l-iskema ta' irtirar kmieni hekk kif jidher li din il-kwistjoni issa marret f'idejn l-Unjoni Ewropea. Diversi impjegati għalunna li dan kollu qed ikompli juri kemm il-Gvern qatt ma kellu pjanċar għal dawn il-ħaddiema għax kieku ma kienx jasal f'sitwazzjoni fejn kellu jestendi iż-żmien meta dawn il-ħaddiema jitkeċċew. Bil-Gvern issa spiċċa daru mal-ħajt u bil-ħaddiema tal-Air Malta jinsabu fil-limbu u ma jafux se jiġri minnhom.